7 startups innovattivi bdew jaħdmu minn uffiċini ġodda bl-isem ta' D-Hub MT fl-Imrieħel li sar b'investiment ta' 6.6 miljun euro kofinanzjament minn fondi Ewropej. Dan il-hub ġie inawgurat mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri bil-maġġoranza ta' dawn l-startups li qed joperaw minn hawnhekk huma speċjalizzati fil-qasam tal-intelligenza artifiċjali. Il-kap eżekuttiv tal-MDIA Kenneth Brinkat għalli lan ta' dan il-post u li tikbel l-innovazzjoni diġitali f'pajjiżna fejn startup jista' jiżviluppa minn dan il-ħab li fih bosta faċilitajiet minn fejn wieħed jaħdem. Il-Ministru kompla l-ekonomija diġitali tista' żżid il-kwalità f'pajjiżna u kif fl-aħħar snin l-ekonomija diġitali f'pajjiżna kibret berba darbiet anke meta teskludi s-settur massiġġ tal-gaming u jinkorpora fil-viżjoni Malta 2050. Post li qed jikkejterja għal dawk iż-żgħażagħ u startups li nipprovdulhom bħala gvern l-apparat u t-teknoloġija li jkollhom bżonn sabiex l-idea li jkollhom ikunu jistgħu jitrasformawha fi prodott. Ħafna mill-isfida, l-isfida prinċipali tkun li inti biex tixtri dal-apparat ikun jiswa ħafna flus u dak li jkun jaqta' qalbu milli jitrasforma l-idea tiegħu f'apparat. U hawnhekk qed naraw teknoloġija bħal m'għandek l-IoT Labs, bħal m'għandek 3D printing, bħal meti għandek call software li jassistu fuq l-intelligenza artifiċjali, fuq blockchain, fuq podcast, kif ukoll teknoloġiji oħra bħal quantum computing u eventwalment il-high performance computer ukoll. D-Hub MT u parti minn netwerk Ewropew ta' Digital Hubs 227 b'kollox li jsostnu żviluppaturi żgħar fi 30 pajjiż differenti.